l-iktar priorità importanti u dak li nagħmlu il-Partit Nazzjonalista mill-ġdid viċin in-nies. U dan irridu nagħmluh billi nbidlu l-istrutturi organizzattiva tagħna. Ġifieri nagħmlu reviżjoni sħiħa tal-istrutturi kif jaħdmu tal-ferat tagħna, kif jaħdmu tal-kumitati tagħna, kif jaħdmu tal-kumitati sezzjonali u narġgħu nagħmlu il-partit rilevanti għas-soċjetà Maltija. Dan irridu nagħmluh billi fost oħrajn pereżempju nemendaw l-istatut tal-partit. Billi pereżempju l-istrutturi tagħna niftħuhom għalkemm jista' jkun nies, għan-nies ġodda, għan-nisa, għaż-żgħażagħ, għall-anzjani. U nagħmluh iktar parteċipattiv li wieħed iħossu li hu parti mill-Partit Nazzjonalista u li qed jagħti semu fil-Partit Nazzjonalista. Naħseb kienu 100 jum eċitanti ħafna. Rajna l-Partit Nazzjonalista għandu kap ġdid, għamel emenda fl-istatut ukoll biex ikollna żewġ viċi kapijiet u dika saret b'suċċess tant illum għandna żewġ viċi kapijiet li ġa qegħdin jaħdmu fil-partit. Kellna wkoll il-ħatriet tal-uffiċjali kollha fil-partit li tgħid li kienu ġimgħat xhur li kellna elezzjoni wara oħra, parteċipazzjoni attiva f'kull livell tal-partit dan jawgura tajjeb ħafna. Fil-Parlament diġà tajna eżempju kif tkun oppożizzjoni serja, kostruttiva, dinamika imma rridu nkunu effettivi wkoll hemmhekk u naħseb illi mill-ewwel ġranet ta' Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni hemmhekk ħallejna effett ukoll pożittiv fil-Parlament.